Sinjuri, nsemmilkom u nilqakom mill-ġdid tal-edizzjoni oħra tal-programm Ribna, fejn ta' kuljum nżommukom aġġornati b'doża politika da dak kollu li jkun qed jiġri madwarna. Naturalment aħna naddulkom il-fatti u l-informazzjoni u fl-aħħar tal-programm wara li anka tkunu tistgħu issegwu dak li jkun ħejja għalina nowlin taslu għal ġudizzju aħħari tagħkom. Illum ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar episodju partikolari, ma nafx hekk segwejtux, però ser nkunu qegħdin nagħtukom l-informazzjoni aħna fejn reċentament fuq il-medja tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, semmieħ partikolari ċempel fuq dan l-istess stazzjon. U għalhekk segwu. Yes. Iva. Joe Miss Water, ħani għorda. Jiena nagħti parir li ġamjaw it-trafik għax dik darba minni għal-Marta u nesli kienet bella ħni jomma ta' zammina trafik. Grazzi, Sinjur, tal-suġġerimenti. U wara l-kummenti li għadda dak l-istess persuna fuq il-programm l-preżentatur u lanqas is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino ma ddistakkaw ruhom jew inkella ikkundannaw li qal dak l-istess semmieħ. Intant anka David Agius barra l-Parlament l-ex Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista meta intervistati dwar dan il-kumment li l-ħsieb wara huwa biss wieħed partikolari li tiddistabilizza il-ħidma tal-Gvern ma kkundanna dan, anzi bil-kontra, kważi kważi b'ċajta jew le għalhekk segu. Fuq ir-radju tal-PN u qalli issuġġerixxa li Malta għandhom joħorġu nies fit-toroq u jiġġammaw it-traffiku apposta. Il-preżentatur laqa da suġġeriment ukoll. Mhux sara ma di. Ġieli għamilta jien ukoll. Stajtu segwu bajnejkom stess diversi statements u anka kummenti li qegħdin jingħaddu minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista li ma jiġux ikkritikati jew inkella ma jiddistakkawx ruhom anka fl-istess programm tar-radju. Iħsib tagħhom wieħed li tiddistabilizza il-ħidma tal-Gvern jew inkella tipprova tagħti x'tifhem li l-ebda miżuri jew l-ebda inċentivi huma qegħdin jieħdlu fis-seħħ biex il-Gvern ikompli jnaqqas il-pis ta' traffiku ġewwa pajjiżna. Intant Nowlin issa min-naħa tiegħu fi spjegazzjoni qasira, informattiva, ftit minuti kollox, ser ikun qiegħed jgħaddilkom iżjed informazzjoni dwar il-miżuri li qegħdin jeħdlu fis-seħħ li ġa daħlu fis-seħħ imma li qegħdin ikomplu jeħdlu fis-seħħ mill-Gvern sabiex ikompli jindirizza l-isfida ta' traffiku ġewwa pajjiżna u jkompli jtaffi minn din l-isfida anke permezz ta' mezzi alternattivi ta' trasport, inkluż bil-baħar. Ħansegwu dak li ħejja għalina Nowlin 50 minuti f'dan il-filmat. Insegwu flimkien. Is-servizz ta' trasport pubbliku f'pajjiżna u bla ħlas kemm dak fl-art kif ukoll dak tal-baħar. Is-servizz ta' trasport bil-baħar jopera mill-belt tal-Kottonera u mill-belt tal-Taslima. Imissa tħabbar li dan is-servizz se jkun estis ukoll minn Buġibba. Taf x'kien il-ħlas għal dan is-servizz? Adult kien iħallas €50 għal vjaġġ wieħed u bir-ritorn €2.80. Issa b'xejn. It-tfal sa 12 sena anzjani u persuni li għandhom blue badge kienu jħallsu 50 ċentesmu għal vjaġġ wieħed bir-ritorn 90 ċentesmu. Issa b'xejn ukoll. It-traġitt matul il-lejl kien jiswa €75 għal kbar u bir-ritorn €3.30. Issa b'xejn ukoll. Matul is-sena l-oħra aktar minn 1,600,000 passiġġier qasmu bil-baħar. Ħafna minnhom kienu Maltin li vjaġġaw bla ħlas. Min-naħa l-oħra b'tal-linja l-ħlas kien ta' €2 matul il-jum u €3 matul il-lejl għal satejn. Issa dan ukoll sar b'xejn. Hawn aktar minn 62 miljun passiġġier is-sena l-oħra għamlu użu mit-trasport pubbliku bit-tal-linja kart. Dan ifisser li allura vjaġġaw b'xejn. Grazzi għall-inċentiv tal-Gvern Laburista. Dak ta' trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd. X'differenza? Bek sinjuri wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor Ribna. Nfakkarkom anke teħtlu fuq il-Facebook page tal-programm Ribna fejn hemmhekk tistgħu tħallu like u anke intom li qed isseguna jekk forsi tkunu tliftu xi programm partikolari ser inkunu qegħdin intellgħu uħud mill-klips li jixxandru ta' kuljum mit-tnejn sal-ġimgħa fis-7:15 filgħaxija fuq l-istazzjon 1 b'aġġornamenti ta' kuljum u b'doża politika. Għalissa nsellmilkom u grazzi tal-li kontu magħna.